Il-Ministeru għas-Saħħa u l-General Workers Union iffirmaw ftehim ieħor dwar il-mod li bih se joperaw il-ħaddiema issa li se jitwettqu proġetti li se jwasslu għal avvanzi kbar fis-settur tas-saħħa f'pajjiżna. L-istess bħal f'dak li kien iffirmat mal-Union Maltija l-infermiera u l-qwiebel propja 15 ilu, il-ħaddiema li huma rappreżentati mill-General Workers Union se jibqgħu ħaddiema tal-Gvern bl-istess drittijiet u kundizzjonijiet li għandhom sissa. Fost dawn il-ħaddiema hemm in-nies li jaħdmu fl-ambulanzi, uffiċjali tas-sigurtà, cleaners, care workers, assistant care workers kif ukoll nursing aides li huma mifruxin fl-isptarijiet ta' San Luqa, Karin Grek u f'dak ta' Għawdex. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja spjega dwar x'kien maqbul u x'opportunitajiet ħajkollhom dawn il-ħaddiema permezz ta' dan il-ftehim. Id-dħul tagħhom ħajibqa' l-istess, il-proċedura tas-sick leave ħatibqa' l-istess, il-proċedura tal-leave tibqa' l-istess, l-uniformi ħajibqgħu l-istess, l-ammont ta' uniformijiet li jingħataw ħajibqa' l-istess kif inollhom, mela qed nagħtu garanzija lill-futur li daw il-ħaddiema jiġu mħarġin f'ħiliet ġodda, kompetenzi ġodda, jekk iridu huma waqt ħin ix-xogħol daħħalniha wkoll biex daw il-ħaddiema jollu l-livell tas-servizz tas-saħħa f'Malta. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn spjega wkoll kif fl-istess waqt li l-investiment privat fil-qasam tas-saħħa jiżdied dan il-ftehim huwa serħan il-moħħ għall-ħaddiema. Ħankomplu ntuhom is-sigurtà, nkomplu ntuhom iċ-ċertezza illi ħajibqgħu ħaddiema tal-Gvern, ħajibqgħu bil-kondizzjonijiet tal-Gvern u meta jkollna collective agreements ġodda ma' General Workers Union, il-benefiċċji li jakkwistaw il-ħaddiema l-oħrajn ħajjapplikaw għalihom ukoll. Il-Ministru saħaq kif il-mira ambizzjuża li għandu l-Gvern biex jagħmel il-Malta ċentru ta' eċċellenza mediku jista' jsir biss jekk ikollu ħaddiema li joffru l-aqwa servizz. Żied jgħid li ftehim bħal dan se jkun qed iwassal għal era ġdida fil-qasam tas-saħħa u s-setturi kollha f'dan il-pajjiż.